Il-Ministru tas-Saħħa ma jisma' lil ħadd jew jisma' biss lil min jaqbillu u jmexxi għal rasu. Din id-dikjarazzjoni saret mill-President tal-MUMN Paul Paċ f'intervista bit-telefon ma' dan l-istazzjon u kien qed jirreferi għal kwistjoni tal-mediċini out of stock illi fl-aħħar xhur aggravat. Il-kwistjoni out of stock bħala forum u tajna alternattivi u m'għandhomx iż-żon jistennew 4 snin. Imma l-Ministru ħas-soltu ma jisma' l-ħadd jew jisma' min jaqbillu u jmexxi rasu. U issa ħajħalli l-poplu jistenna 4 snin biex forsi jinbidlu l-affarijiet. U hemm tara dak li tajt l-MUMN li laqqas biss teżisti konsultazzjoni. U laqqas jaf id-dokumenti li ntuħ. Paul Paċ qal li l-MUMN mhix qed tkun konsultata mill-Ministru tas-Saħħa dwar in-nuqqasijiet fid-dipartimenti. Il-problema qiegħda li ġifat l-artiklu. Ma nafux la-direttura tal-gvern u bittina ħaġa. Dak li semma il-Ministru ma jirriflettix fil-Dipartiment tas-Saħħa. Aħna waħda mill-affarijiet li għabadna u ma nuqqasijiet kollha fid-dipartimenti. U ma ċevejna l-ebda tweġiba kif se Ġifieri mhux fl-emerġenza li hemm nuqqasijiet ukoll fl-emerġenza, imma nuqqasijiet l-ITU, l-operazzjonijiet, Mount Carmel, San Vincent, Għawdex. U qal li waqt laqgħa tal-MUMN mal-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia qallu biex jisimgħu fuq ir-radju. L-MUMN talbet laqgħat mal-Ministru fuq l-emerġenza. U mhux fuq l-emerġenza, fuq l-andament tas-saħħa. Qatt ma natajna laqgħa u meta natajna laqgħa hija l-aħħar kelma li kelli l-Ministru għall-ismani fuq ir-radio ħanħabbar kollox fil-Parlament. Il-President tal-MUMN qal li s'issa ma jirriżultax li kien hemm tnaqqis fil-waiting list tal-operazzjonijiet. S'issa ma l-ebda tista' tajt tnaqqis fil-waiting list l-emerġenza kien ma ġiet l-ebda tnaqqis. Staqsejna wkoll il-Paul Paċ dwar it-transfers fil-qasam tas-saħħa. Li ġara transfers saru transfers li ma jnu servizz għax replacements dak li jgħidulhom replacement ġifieri xi ħadd imur minflok xi ħadd ma sarux. Araħ minnhom is-servizz kemm mal-marid u kemm aħna batejgħu l-infermier u l-marid. Il-President tal-MUMN ikkritika wkoll il-mossa tal-Ministru Godfrey Farrugia li jiftaħ uffiċċju fl-Isptar Mater Dei. Mela l-fatt li jagħmel uffiċċju Mater Dei ta' messaġġ qawwi li għalih importanti l-emerġenza. Mentri skużani għalija u għall-MUMN il-morda, in-nies u s-servizzi huma kollha katina u kollha importanti. Paul Paċ qal li l-MUMN imħasba minħabba li ma tafx x'inhi d-direzzjoni tal-Gvern dwar is-saħħa. Il-fatt li maħniex involuti fir-riformi, il-fatt li għandek Ministru ma nafux x'qed jaħmi, il-fatt li għandna Ministru ma nafx id-direzzjoni tiegħu, il-fatt li għandek Ministru mhux li titkellem miegħu li jifmek u jieħu l-pariri mill-MUMN hija inkwetanti għall-pajjiż. Dan juri li minkejja l-wedi li saru qabel l-elezzjoni mill-Partit Laburista, il-qasam tas-saħħa marlura żdiedu l-mediċini out of stock, saru ħafna transfers vendikattivi u l-lista tal-operazzjonijiet kibret.